Issa konfermat. Il-vjaġġ li Joseph Muscat għamel lejn Dubai f'Diċembru tas-sena l-oħra hija taħt investigazzjoni mill-Kummissarju għall-Standards George Hisler. Vjaġġ li kien ġiżvelat minn NetNews b'ritratti esklusivi li pubblikajna fuq il-portal netnews.com.mt. L-aħbar li bdiet din l-investigazzjoni kienet konfermata minn kelliema l-uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards il-Gazzetta Times of Malta. Il-Kummissarju għall-Standards George Hisler se jkun qed jinvestiga jekk Joseph Muscat kisirx il-kodiċi ta' etika meta ma qalx min ħallas għal vjaġġ f'Dubai li hu flimkien ma' martu u uliedu għamlu ftit tal-ġimgħat ilu. Dan l-aħħar kien ġiżvelat mill-midja li l-biljetti tal-vjaġġ ta' Joseph Muscat u familtu lejn Dubai f'Diċembru inxtraw mill-Ġordan għal valur ta' madwar 20,000 euro. Dubai kienet fiċ-ċentru tal-investigazzjonijiet li kienet għamlet il-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia brabta mal-kumpanija sigreta 17 Black u l-kontijiet bankarji marbuta ma' Jorgen Fenech li jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista. Meta Joseph Muscat kien mistoqsi mill-ġurnalisti dwar il-vjaġġ li għamel lejn Dubai u kien wieġeb "It's none of your business" u qal li ħallas minn butu. Dr. Muscat, can you tell us who paid for your flights to Dubai? It's none of your business, it's my personal private funds and naħseb ħajar distaqsi għand meqet il-arloġġi għax ilkom biex tistaqsu. So did you pay for the flights? Ilkom tistaqsu, ilkom ma tistaqsu. Why aren't you answering? Għand min qed l-arloġġi l-oħra isma' minni. Dan l-aħħar Joseph Muscat mhux biss kien fl-attenzjoni tal-midja l-mod kif daħħal il-pajjiż fi kriżi, iżda anke minħabba rigali ta' eluf ta' euro li rċieva mingħand Jorgen Fenech li kien wieħed mill-mistednin distinti għal-festin fil-snin Joseph Muscat fi frar tas-sena l-oħra fil-Palazz tal-Girgenti.